Iż-żewġ sajjieda Malti u Sqalli mixlijin bil-qtil ta' Albert Brian Rosso ġew illiberati minn ġurija li f'tem ta' 3 sigħat iddeċidiet li huma innoċenti. Anthony Buġeja ta' 55 sena minn Marsaxlok u Piero Di Bartolo ta' 49 sena residenti b'Irżebbuġa ma nsabux ħatja bil-qtil ta' Brian Rosso ta' 48 sena u li kien joqgħod Marsa Scala kważi 18-il sena ilu. B'7 voti kontra 2 l-irġiel ma nsabux ħatja li qatlu lil Rosso bl-Sqalli ma jinstabx ħati li kien kompliċi f'dan l-omiċidju. B'8 voti kontra 1 lanqas ma nstabu ħatja li jużaw arma tan-nar u li ħbew il-kadavru. Il-ġurata ħadu biss li sigħat jiddeliberaw fejn infurmaw lil qorti li kienu waslu għal verdett. Il-ġuri taż-żewġ sajjieda akkużati bil-qtil ta' Albert Brian Rosso kien qed jinstemma quddiem l-imħallef Consuelo Xerre Herrera. Il-ġimgħa d-difiża u l-prosekuzzjoni resqu l-argumenti finali tagħhom biex imbagħad is-sibt filgħodu l-imħallef indirizzat lill-ġurati għal 4 sigħat u nofs sħaħ qabel waslu għad-deċiżjoni finali tagħhom. Fil-jiem li ġejjin mistennija li l-imħallef tagħti sentenza finali dwar dan il-ġuri.